Lejla tajba ħbibti, ġo stadju Via del Mare ta' Lecce, Juventus jelbu lil Lecce bl-iskor ta' 1-0. Kienet l-ewwel taqsima li l-plejers tal-Juventus irdu jfakruna li kien il-Halloween weekend, probabbilment, għax reġgħu dieru il-fantasmi ta' tliet ġimgħat ilu meta kien hemm numru ta' logħob li dieru inesistenti u fl-ewwel taqsima. Kienu llum, kienu letteralment katavri, jiġifieri, u ngħidulhom grazzi li fakkartuni, però l-inqas fit-tieni taqsima mbagħad rajna tim naqra aħjar. Nibqa' ngħid xejn ta' barra minn hawn huwa minnu li kien hemm madwar 10 plejers nieqsin, kien hemm Lecce li letteralment iddefendew 9 plejers il-goaler warahom u ħallew plejer fuq quddiem. Jiġifieri ċ-ċirkostanzi ma kinux faċli, imma fl-aħħar mill-aħħar ġiet ir-rebħa ta' 1-0 biex din kienet it-tielet rebħa konsekuttiva fil-kampjonat, it-tielet logħba konsekuttiva mingħajr ma qlajna goals u għalfejn ta' statistika li nħobb ħafna din ġrat tal-ewwel darba minn frar tal-2020, m'għandniex għalfejn nagħllu ruħna, mhux ħanilbħu kampjonati, mhux ħanilbħu tazzi, imma l-inqas hemm xi ħaġa pożittiva. Kienet rebħa li bil-fors kellna niksbu jekk iridna nibqgħu imwaħħlin mat-timijiet ta' fuq, mhux billi qed jgħid Allegri li baqa' ħafna logħob tal-kampjonat, huwa veru minnu li baqa' ħafna logħob tal-kampjonat, imma huwa importanti kif qed fil-video blog ta' nofs il-ġimgħa li tal-inqas kontra dawn it-tip ta' timijiet nistenna rebħa. Ir-rebħa ġiet, issa għandna ġiex logħbiet mhijiex faċli, l-ewwel waħda ta' nhar l-erbgħa li ġej kontra l-Paris Saint-Germain li ħadd iddetermina jekk nilagħbux fl-Europa League jew le fil-kumplament ta' dan is-staġun, u mbagħad il-partitissima li kull supporter Juventin inkluż jiena kont nistenna d-derbi d'Italja kontra rivali eterni sportivi l-Inter li dik imbagħad tintlagħab hekk il-Bambini Rrid bħala għada ġimgħa fil-għaxija. Mela, niġi naqra aktar fid-dettall tal-logħba. Kienet logħba li prattikament il-Lecce kien biss lejl aħħar li kienu ftit insidjużi, nirringrazzjaw lil Mulej li dak il-ballun mal-assa ma daħalx għax li kieku kien iġibuna drom ma' meqqija ma kienux perikolużi biss. Kienu Juventus illi kellhom ammont kbir ta' plejers mhux titolari, anzi kien hemm plejers tal-minors imma jew iktar kienu plejers li ħarġu mill-Under 23 u fuq dan il-punt sodisfat ħafna li kien hemm Sawle, daw il-logħba Miretti fost l-oħrajn, Gatti l-akkwist huwa akkwist ta' plejer promettenti li għadu żejn għand il-Frosinone. Jiġifieri fit-tieni taqsima daħħal il-Lilling Junior u anke l-Faġġoli illi kien hu l-iskurja Gollazo għax din invenzjoni personali tiegħu u fakkarni ħafna b'dawk il-famużi goals ta' Del Piero fil-UEFA Champions League tal-1995-96 l-aħħar edizzjoni rebħana kellu ħabta jagħmel minn dawn it-tip ta' goals. Meqpija kif qed l-aħħar darba, sfortunat jiena m'għandi xejn, anzi jiena fuq Quadrado u Alexandro daw plejers li tawna ħafna fil-passat, ma iż-żmien hemm niet u tibda tinduna mhux qed nkunu qed jilagħbu ħażin għax ma tistax tajru il-plejer għax it-talent xorta jaqfem, ma ikun inaqqas. Fl-ewwel daqsima rajna naqa' diżorganizzazzjoni li ma tantx taqt nara kif qed, però għall-inqas amministrajna l-logħba. Lejn l-aħħar tal-ewwel daqsima kien hemm l-ewwel indikazzjoni li bdejna nistejqru b'dik id-daqqa ta' ras ta' Rabiot, xi ħaġa li għoġbitni fl-ewwel taqsima fin-negattività kollha tagħha
kienet li żagħżugħ Meret tipprova kemm il-darba jixxutja minn barra l-asta u dal-plejer nixtiequ verament jiskuri għax ilu jipprova u jaħqru ħafna. Anke fi-Champions League mal-Benfica kien hemm ċans hekk. Imma kif kien iċ-ċans ta' Fagioli llum nikilba minn irid qatt jasal iċ-ċans ta' dan il-plejer ukoll. Jiena fuq tina taqsima rajna tim maħjar, ġifieri ibblukkawna ħafna anke il-crosses ta' Kostic bdew ħafna drabi jiġu mblukkati u mbagħad kellha tkun din l-invenzjoni ta' Fagioli kif qed fil-pass iktar kmieni. Naħseb il-lejla jekk xejn ħajqgħod kuntent Allegri għax Allegri jħobb jirbaħ bil-korta musa u sodisfatt naħseb hu. Issa jalla nibnu fuq din ir-rebħa, forsi ma nafx ikun x'idea jew le nitlux fl-Europa League jew le, jekk ma nitlux nikkonċentraw iktar fuq il-lig għax jekk nidħlu għandna kompetizzjoni wara x'nilagħbu, veru m'għandix il-prestiġju li għandha Champions League. Hija kompetizzjoni li ta' min jgħid li se tkun ebsa immens għax hemm timijiet ta' stoffa jekk dejjem eventwalment ngħaddu. Issa però da diskors fuq l-Ewropa li issa nħallih għal matul nofs il-ġimgħa li ġejja meta mbagħad l-editur ta' din il-paġna itini il-ħin li nitkellem jiena. Fil-fatt issa nħallikom f'idej Antonello Abela sabiex ikompli il-programm Mix-Zone tal-lejla bil-logħba tat-tim tiegħu Inter kontra Sampdoria niżgur Stankovic ħajkollu ħafna memorji x'jaqsam, jiġifieri. Il-kumplament tal-lejla tajba ħbib tiegħi fejnu alla fine u forza Juventus. Inkomplu nittamaw forsi joħroġ ħaġa pożittiva matul it-tieni parti kilba min irid tal-istaġun. Saħħiet ħbieb. Mela, Inter 3 Sampdoria xejn, video illi qed noħolġuh ta' malajr issa ħalli mbagħad nibdew nagħlqu wkoll il-ġurnata tal-lejla. Mela, x'irridu ngħidu fuq il-logħba tal-Inter qabel xejn dan il-flok huwa flok tal-istaġun 2006-2007 li wkoll permezz tiegħu nixtieq li nsellem lil Dejan Stankovic illi illum kien coach tas-Sampdoria u li b'dan il-flok tagħna ħafna pjaċir. Fil-fatt ħanuża terminu bl-Ingliż Deki Stankovic in our hearts forever. Biss biex niġu biex nitkellmu fuq il-logħba tal-lum. Illum ħadd pjaċir nara l-Inter għal raġuni illi labna dak il-futbol li dejjem rid nuħu pjaċir nahom jilagħbu dik il-forward play. M'hemmx ħafna telftaħin f'passes, il-logħba diretta, l-logħba tal-kontrattak u rajna wkoll diversi goals sbieħ. Skurja l-ewwel goal Stefan De Vrij, kien ilu ħafna ma jiskurja u kombinazzjoni l-aħħar goal tiegħu kien kontra s-Sampdoria. U mbagħad rajna ġiex goals sbieħ ta' Spidi Pizzabarella li jagħmel goal denju
tal-kbir Dejan Stankovic u mbagħad rajna kontra trak u drive shot ta' Tuku Korea illi kull meta jiġu l-blu ċerkjati dejjem qed jirnexxielu jsib ix-xibka, jiġifieri illum ukoll Korea għam il-mewt fil-fatt ċajta bejnietna li għandna fuq it-mitċets kien hemm min qal għam lażru, imma insomma, nieħdu pjaċir ukoll li naraw ċertu players jiskurjaw u jalla Korea naraw iżjed isib ix-xibka b'mod ripetut. Mhux li hemm xi ħafna xi tgħid il-logħba kontrollata minn Nerazzurri fejn ukoll pereżempju kien hemm diversi episodji u diversi players li labu tajjeb fosthom Bastoni, Lautaro li rsista beda jġib il-fouls, qed insemmu l-fouls, ir-referi Massimi. Fl-ewwel taqsima kien hemm dak jebes, għax insejt ismu mmura. Kellu jtieħed karta safra ma tajlux. Is-soltu. Is-soltu. Jiġifieri, għalla qasfejtlu ċertu lobit tal-Inter. Ħadd pjaċir ukoll rajtna naqra Lukaku fl-azzjoni warming up għal lobit li ġejjin anke forsi kien hemm insejt qed tippreparawh għat-tazza tad-dinja. Le il-bqija logħba ngħidu hekk fejn nixxina nkontrollaw issa ħarsitna tmur għal friendly li għandna nhar it-tlieta u qed insejħilha friendly purament għax nafu il-Bayern rebħet il-grupp u l-Inter spiċċat it-tieni fil-grupp tagħha ta' Champions League qabel ma mbagħad nilagħbu għandna ġimgħa kruċjali ħafna qabel l-waqfa tat-tazza tad-dinja fejn l-ewwel nżuru Turin biex nilagħbu mal-Juventus, nilqgħu il-Bologna f'darna u nilagħbu mal-Atalanta inkwell di Bergamo. Qabel ma nħallikom kemm nagħtu naqra wkoll il-paġelle ta' din il-logħba u forsi naddu wkoll jekk irru hemm il-bżonn xi kummenti addizzjonali. Onana 6.5, Kapitan Skriniar 6.5 fuq Kapitan Skriniar li nista' ngħid huwa li qegħdin ukoll fil-mejda ta' trattattivi, Devri 7, Bastoni 7, Dumfries 7, l-uħra ferajna lil Black Mamba jirsisti u koll kellu jinqala minħabba li kien ftit imwaġġa mbagħad għandna l-Ċalanoglu assisti ieħor tal-ħelwa tat-Tork 7, Barella 7.5, Mkhitaryan 6.5, Marko 6.5, Dzeko 6.5 u Lautaro 6.5. Lukaku 6, Korea 7.5, Acerbi, Azlani u Bellanova 6. Żewġ affarijiet żgħar illi irrid ngħid li jmorru lil mill-logħba tal-Inter huma tajjeb li niġbdu naqra riga fuqhom. Stephen Zang qed jgħid illi l-Inter mhux għall-beħ u hawn nixtieq nistaqsi lil Zang. Jiġifieri aħna ikkundannati illi nagħmlu merkato fuq merkato fuq merkato, inkwitati u b'ras daqsiex illi t-top players tagħna jekk tiġi offerta se jitilqu. Zang, x'bajt ngħidha di, jekk m'għandekx flus, tir, bieħ, xorta dik l-opinjoni. Jiġifieri. It-tieni ħaġa qed nisma' ħafna spekulazzjonijiet fuq mawra possibbli tal-Inter għaw Malta. Jiena l-parri li ntikom bħalissa huwa l-aħwa jien qed nadotta a wait and see attitude, da illum jafidulek ħaġa għadha jafidulek oħra fuq Facebook qed jagħmluha diġà fatta lil Inter ġejjin, jekk jiġu ovvjament nieħdu pjaċir imma
Eja nistennew li l-affarijiet ikunu uffiċjali. Ovvjament jien għandi xi informazzjoni imma ma nistax nitkellem il għaliex jekk bniedem jgħidlek isma' Antonello żomma bejnietna da qed juri l-fiduċja fik u jien ovvjament minix lest illi nitlef dik il-fiduċja. Biss kull ma se ngħidilkom huwa taġlux nieħdu wait and see attitude u naraw naqra x'ser jiġri fil-ġranet li ġejjin. Jiena llum se naqaf hawnhekk dan il-programm minn ftit ieħor ser jitla fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant tinsewx tagħmlu like fuq il-YouTube video tagħna hemmhekk u subscribe fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna biex ma titilfu xejn minn dak kollu illi ser nkunu qegħdin nurukom matul dawn il-ġranet kif ukoll ħafna kontenut illi għandna il-kontenut kollu qed noħorġu kważi kuljum fuq dan l-istazzjon. Jiena nerġa' narakom għada b'idħol fl-istess ħin għal forsi naqra qabel għal programm ieħor mis-sensiela Mix Zone fejn jiena nkun qed nitkellem fuq il-Grand Prix tal-Messiku. Forsi nagħtina kumment qasir jidher li l-Mercedes reġgħu qamu fuq tagħhom, Russell it-tieni Hamilton it-tielet biss is-soltu Verstappen fil-kwalifiki tal-lum għalhekk domna maħriġna il-programm Mix Zone għamel ħin tajjeb. Sorpriża Bottas fuq l-Alfa Romeo bis-sitt post, il-McLaren Norris 8, Ricciardo l-11. M'għandniex ingorru. Imma fuq il-Formula 1 ser nitkellmu għada wara t-tellieqa kif ukoll miegħi ser ikolli bniedem illi ma nafx hekk qed isegwu l-programm tista' imma kull ma se ngħidu huwa biss kopajt Chris Koraġġ. Naf li jibsa imma anyway, mbagħad naraw x'ħajjed Chris fuq it-telfa tal-Liverpool mal-Leeds għada. Mela, jiena lissa ħnaqaf hawnhekk, minn hawn ftit ukoll se joħorġu l-aġġornamenti fuq il-darts. Għal-dastan tibqu segwu il-Facebook page tagħna għal iżjed aġġornamenti. Illum overtime ġejja, m'hemmx tagħmel sagrifiċċju għal ġid tal-paġna. Il-lejl tajjeb, ħudu ħsieb u niltaqgħu għada għar-reazzjonijiet tiegħi tal-Grand Prix tal-Messiku min qed jarana live ovvjament u kopajt Chris Liverpool wieħed Leeds 2. Saħħiet ħudu ħsieb.